Nilqakom għal-episodju ġdid tal-Late Night Show. Jiena James Ryder u issa nalħaqna l-aħħar tax-xahar nistgħu ngħidu b'kull konfidenza li l-hangovers tal-karnival dabru rashom. Issa aħna bħala Maltin nħobbu l-karnival. Huwa l-isbaħ żmien fejn in-nies iħobbu jippretendu. Patfajliet li jħobbu jilbsu ħwejjeġ roża u jippretendu li Barbie. Jew ġuventur li jilbsu l-aħdar u jippretendu li Ninja Turtles. Jew il-PN li jilbsu s-sut u jippretendu li għadhom partit. Il-karnival li servi wkoll bħala skuża biex il-Maltin qatta weekend ifottu l-kwiet u d-deposits tal-farmhouses. Din is-sena aħna tal-Late Night Show tlajna san-nadur biex insaqsu n-nies waqt li deġa kienu ilhom jixorbu x'pariri tal-ħajja jistgħu jtuna. Daw kienu r-risposti tagħhom. X'tistgħu tagħtu bħala parir għall-ħajja? Għamel li trid fil-ħajja, tagħtix każ jgħidulek ħaddieħor u never back down. Ejx illum għaxan għaxek mentixaw. Ejx kull ġurnata issa hija l-aħħar waħda, bro. Sejmi inti, without a doubt, wieħed mill-aqwa sa x'għandek proġetti eċitanti għaddejjin. Dal-waqt għandi l-ewwel one-man show tiegħi. One-man show! L-ewwel one-man show. Smajtonek, guys, one-man show ma' Jamie Cardona stess. U jisima Midjarju ta' student fi skola tal-Knisja. Don't give a fuck! Just care about yourself! Don't have a job. Don't have a job. Very good one. U tlaqna bl-episodju. Ladies and gentlemen, welcome to the Late Night Show with your host, James Ryder. Riċentament żvelaw li l-prezz tas-servizz tal-attur David Walliams biex jippreżenta l-Malta Film Awards kien 120,000 euro. Fatt li kienu lesti biex iħallsu dal-ammont ta' flus għal preżentatur barrani, ifisser li l-artisti lokali jistgħu iżarmaw mix-xogħol tal-films u jitlu fil-qasam tal-pornografija, għax il-Malta Film Commission għamlita ċara immens li l-artisti Maltin jistgħu jmorru jinħxew. L-ewwel nett, kif tista' tistenna li l-Maltin jieħdu l-arti lokali bis-serjetà meta lanqas il-Film Commission ma trid tirrikonoxxihom? U t-tieni nett, il-għala tonfoq daqshekk flus meta l-fondi li għandna l-films lokali diġà trasformaw l-applikazzjonijiet f'logħba Hunger Games bil-kameras tal-Canon. Mid-dera aħna lesti biex inċaħdu l-fondi mill-artisti lokali, laqwa li nistgħu nerdaw kull ġisem miżmum bandiera li mhijiex tagħna. By the way, nixtieq nagħmilha ċara wkoll li għal 120,000 euro l-MFC setgħu kellhom 24 ira Losko, 50 kid Demikoli, jew 120 James Ryder, jew ħan ċempilli. Jew minflok preżentatur setgħu xtraw 10,000 figolla mill-sponsors tagħna minux. U bdaw lajt li ġej vera jħossok Hollywood. Ma daqsiex fija. Ħana naqta biċċa mit ċikkulata. Kollu għandu li ġewwa. Iġi frisu tal-kinder, di għalija żgur. Minux! Unkomplu. Studju reċenti tal-Unjoni Ewropea żvela li l-coke jinstab kullum kien! Ekku, kullum kien! Fil-ristoranti, fil-mużewijiet, fit-tuck shops tal-iskejjel ħdej il-ketchup u l-bacon. Imma titlu speċifikament irrimarka li l-coke tinstab ukoll f'attivitajiet reliġjużi. Semmew tiġijiet, festi reliġjużi u mamudiji. Iva, minn parrinu għal padrinu, għas il-mamudiji mhuma siguri minn din id-droga. X'jista' jimmotivak biex tieħu l-coke ġol knisja? Niġbed lejla jtal. U jekk qed nieħdu l-coke fil-mamudiji, għalfejn nifqu hemm. Għalla ma neħdux drogi oħra f'ċerimonji oħra. Inremblu joint tal-praċet. Faqqalu ecstasy fil-grizma. Jew naqra LSD fil-funeral. Ħalli tara tziju Grezju jisfen dal-boħra. Għalkemm din lanqas biss hija l-aktar storja tal-imġienen li ħarġu biha l-Knisja. Hekk kif Father Seguna li attwalment hija taħt investigazzjoni għal frodi, kiseb l-ewwel miraklu tiegħu, hekk kif il-laptop tiegħu sparixxa b'mod misterjuż mill-locker tal-evidenza. Anke li kien ixxu jagħmel l-istess imma flok il-laptop tilef fucking moħħu. Issa nixtieq biss nirrimarka li dan mhux bħal xi għodda elettronika oħra li sparixxiet matul l-aħħar ftit snin. Għax dan kien diġà meħud mal-evidenza. Dan jindika l-possibilità li xi ħadd mill-korp tal-pulizija qed jilgħab Fortnite fuq laptop li fih PDF tal-Bibja u 3 terabytes pornografija. Jekk tittamel pa dak il-laptop u tisparixxi, tista' tisparixxi f'mument tal-lussu paċi. Billi tintefa' fuq is-sofan waqt li qed tara l-episodju u b'tazza dapi share li tista' ssib mand il-sponsor tagħna Top! Unkomplu. Palissa MasterChef Malta qiegħed fuq il-sin kulħadd. Hekk kif daw il-povri kontestanti qed jiġu mqabbda jagħmlu biċċiet ta' xogħol estremament diffiċli bħal sajjar l-ikel,
jew qalli l-ġin għal 30 minuta. Il-maġġoranza vasta ta' dawk li tantaw xortihom weħlu mal-ewwel ostaklu li affaċċjaw. Hekk kif ma jnexxilhom xaqraw il-cooking time fuq il-pakkett tal-ispagetti lest li provdewlhom l-sponsors. Li by the way tnejn minnhom qed jipparteċipaw u b'xi mod jew ieħor ikkwalifikaw fl-aqwa tużana. X'inhu l-punt li għadu jaqalgħu kok bil-Michelin star biex jiġġudika meta setgħu ġabu l-grimbu mill-każin tal-Gura biex jgħidilhom huma li l-karbonara forsi ma fikx biżejjed krema. Issa bħala ammiratur tal-programmi tat-tisjir fuq ir-reality TV, kont fuq ix-xwieg biex nara blim sfidi ħajoħorġu bihom. Pa jien naf ngħidu aħna eleva l-ħobs biż-żejt jew oħloq platt straordinarju b'fwitt tal-fenek. Imma wara l-ewwel ftit episodji li rajna, naħseb aktar nistgħu nistennew sfidi bħal għamel biċċa ħobs biż-żejt jew taf tara fenek minn qattus. Bilħaq kull sfida li tinvolvi fenek hemm bżonn tinkludi kif teħtieġ it-tradizzjoni li qabel issajru toqtlu. Bħal mamlet Nantek satej qabel inti ma kont qed mexmex fuq koxxa intu tewdem fejn sparixxa Mr. Whiskers. By the way, l-isbaħ parti mix-show sissa kienet il-kritika ta' Victor fuq is-salamun ta' waħda mill-kontestanti. U r-reazzjoni li tatna l-medja soċjali turi biss kemm aħna Maltin mhux kapaċi naċċettaw il-kritika. U meta taħseb kemm aħna kapaċi nkunu liba fuq Are You Being Served, tiskanta kemm insiru ta' zokkor meta ġaġġ jagħmel xogħlu. Ir-reazzjoni tal-Maltin hija xi wkoll kemm m'għandna rispett ta' xejn lejn l-esperti lokali, hekk kif immedjatament inqabluhom ma' dawk barranin. Għal dawk li qed isaqsu, min jaħseb li hu? Huwa kok li jingħata stilla Michelin. Literalment ħadem spalla ma' Gordon Ramsay. Victor jaħseb li huwa kok ta' klassi mondjali għax hekk huwa. U għaliex meta rridu waqgħu il xi ħadd tan-nejk nikkomparawh ma' espert barrani. Daqshekk biss naħsbu mill-esperti lokali. U għal dawk li qed jgħidu li Victor kienet jikkopja l-MasterChef ta' barra, il-ġudikaturi ta' barra jaqbdu u jarmu l-platt li ma joġobhomx dritt fiż-żibel. Huwa Gordon Ramsay? Le. Imma żguru l-eqreb li għandna. U frankament, mhuwiex il-bot minnu. Qabel ma nkomplu nifqu waħda żgħira biex naraw it-tim tal-kannabis bliema praspura ħarġu dil-ġimgħa. Jekk oġobkom dak il-filmat u tixtiequ taraw iktar, tinsewx issegwu x-show Daħbla tax-xa li jista' jinstab fuq Kannabis, Misfit u Love in Malta. Il-pjazza tar-raħal ġdid kienet riċentament fl-aħbarijiet wara li l-cobblestones itqedu hemm mhux aktar minn 5 snin ilu u li swewna 3 miljun euro ġew miksija b'saf tarmac li milli jidher huwa soluzzjoni għal kollox dal-pajjiż. Triq fil-kampanja, iksija bit-tarmac. Xatt tal-armir, iksih bit-tarmac. Problemi ma' kunjata, iksija bit-tarmac. Issa mhux qed ngħid li konnuħu gost bis-sensazzjoni ta' kull għadma f'ġismek tivvibra pat-toj il-ġdid ta' martek kull darba li nsuq ġraħal ġdid. Imma onestament, xorta kienet l-aktar ħaġa divertenti mis-sewqan ġraħal ġdid. Il-perit minn tof liħor. Il-perit sostna li d-diżin oriġinali kien intenzjonat biex jippromovi traffiku miexi bil-mod, karozzi jiżar u aktar attivitajiet pedonali ġewwa l-pjazza. Dal-pajjiż kif kien fiha għax ma rrekomandax pastizzi bla xaħam, mass meeting secret u mamudija mingħajr coke. U grazzi tal-li segwejtu l-episodju tal-lum, nfakkarkom li dal-episodju kien miġjub lilkom grazzi lil Menux, Pop u s-suq tal-Belt. Grazzi ħafna tal-li segwejtu narakom l-episodju li jmiss il-lejl it-tajjeb u ħodu ħsieb.